Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jgħallem lil Partit Laburista kif jieħu d-deċiżjonijiet għaliex f'25 sena Gvern Nazzjonalista kien jippreferi jintefa' gallerija fuq diversi kwistjonijiet. Hekk iddikjara f'kollegament telefoniku fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fost dawn id-deċiżjonijiet Joseph Muscat tkellem dwar dik tal-Fish Farms li Gvern preċedenti ma ħa l-ebda azzjoni dwarha. Il-Prim Ministru sostna l-Gvern Nazzjonalista m'għamel l-ebda regolamenti fuq l-operat tagħhom u ser ikun Gvern Laburista li jieħu d-deċiżjoni. M'hemmx sistema għax il-ġenji li kien hemm qabel fil-Gvern ma kinux ħasbu għalija m'hemmx sistema ta' regolazzjoni tal-operat sħiħa kif suppost jsir u issa ħankunu qegħdin nagħmluha din is-sistema biex aħna pro-business imma wieħed irid jżomm mar-regoli. U ir-regoli kienu xi ħaġa ma kinux qegħdin inżommu magħhom. U għalhekk li issa ma jistax ikun hemm kritika mill-eks Ministru Nazzjonalista Mario De Marco għaliex kienu l-maħax id-deċiżjoni u bekk issa ma jistax jiġi jipprova jgħallem lill-Gvern x'rid jagħmel fuq dan is-settur. Joseph Muscat fisser kif dan il-kontrast ifakkar lil poplu kif dan huwa gvern proattiv li jieħu deċiżjonijiet mhux bħal ħadd ieħor li ma kienx jieħodhom f'bosta oqsma. U għalhekk l-Aġenziji Internazzjonali wkoll qed jirrikonoxxu d-deċiżjoni taqlin ta' dan il-Gvern kif għamlet l-Aġenzija Moody's aktar kmieni din il-ġimgħa. Problema oħra li dan il-Gvern ħa deċiżjoni dwarha kienet ir-rata ta' qatt li flott il-bżulija issa hija l-inqas waħda fl-Unjoni Ewropea għaliex inħolqu impjiegi ġodda li taw dinjità lin-nies. Tkellem ukoll dwar l-investiment privat fil-qasam tas-saħħa u fisser kif id-deċiżjoni għalija tal-Gvern li jiftaħ l-Isptar San Luqa ser twassal ukoll sabiex jonqsu l-lista stennija għas-servizzi mediċi. Biex ma jkonniex jew biex innaqsu l-problema tal-nies jistennew fil-korriduri ta' over supply u under capacity li hemm fil-Mater Dei l-unika mod li wieħed verament ta' jaħdem huwa billi jerġa' jiftaħ St. Luke's. Il-Gvern tagħmel ma rridx jiftu St. Luke's għax beża li jekk jerġa' jiftaħ St. Luke's jiġi kritikat li jagħmel il-Mater Dei żgħira allura baqa' ma jieħux deċiżjonijiet. Waqt il-kollegament il-Prim Ministru sostna wkoll li wara dak li ġara fil-kwistjoni bejn l-Irlanda u l-kumpanija Apple, il-Gvern ser ikun qed jaħdem sabiex pajjiżna jibqa' relevanti u kompetittiv fis-suq komuni u bekk id-deċiżjonijiet fuq it-taxxa jibqgħu jaħduhom il-gvernijiet. Aħna determinati li nkomplu nagħmlu pajjiżna suċċess, li nkomplu għaddejjin il-qudiem billi nkomplu nkunu ferm aktar kompetittivi mill-kompetituri tagħna, nħarsu b'outlook Ewropew, b'outlook globali billi nkunu nibqgħu għaddejjin bil-lan tagħna nkunu l-aqwa fl-Ewropa.